Rosa Marie, Rosa Marie, fi ċelu rosa ketta fil-posa Rosa Marie. F'temp mill-isbaħ għal dawn il-jiem kisħin kienu bosta li nġabru fil-qalba ta' ħellija għal edizzjoni oħra ta' festa ċitru. Zeppoli, u bajt, kannoli u anka xtili, kollha ta' ċitru. Huma dawn ftit mill-affarijiet illi l-familji setgħu jsibu fiċ-ċentru ta' ħallija matul il-jum tal-ħadd. Bl-ikel li preparat fil-pjazza ikun kollu magħmul miċ-ċitru maqtuħ mir-residenzi u l-ġonna madwar il-lokalità. Net News tkellem mas-sindku tal-lokalità Anthony Dalli illi spjeganna li dan huwa iż-żmien illi fih jikber ħafna ċitru. Huwa proprju għalhekk illi kull sena għal dawn l-aħħar 19-il sena il-lokalità ċelebrat festa ċitru bl-aħħar żewġ edizzjonijiet inkluż ta' din is-sena issir fil-pjazza tal-lokal. Hawn wieħed kellu iċ-ċans iduq ħafna ikel bnin magħmul miċ-ċitru illi jikber fil-lokalità bid-donazzjonijiet kollha illi jinġabru matul il-ġurnata imorru għar-restawr tal-parroċċa. Dan fil-waqt illi preżenti kienu ukoll kok flimkien ma' mixologist illi laqtu l-palatu l-interess ta' diversi persuni li qattaw il-ħadd filgħodu b'differenza. Intant, fl-istess attività fħallija saru wkoll it-tberik tal-annimali. Bl-attività ta' festa ċitru tkun waħda bis-sem tal-lokalità kollha ir-residenti, il-kunsill lokali u diversi għaqdiet oħra.